Il-Malta Community Chest Fund rad żieda sostanzjali fit-dħul tagħha bl-akbar kontribut finanzjarju jibqa' dak tal-Istrina. Dan irriżulta mir-rapport annwali tal-Fondazzjoni li kien ippreżentat fl-laqgħa ġenerali, l-ewwel waħda l-MCCF minn meta saret fondazzjoni. Mill-avvenimenti marbuta mal-Istrina sakemm jasal il-jum tal-għada tal-miliet inġabru aktar minn 4 miljun euro. Biċ-ċermen tat-taqsima tal-finanzi tal-Fondazzjoni jgħid li ż-żieda kienet waħda mifruxa. Iż-żieda huma across the board, ġifieri meta aħna nqisu b'sena b'sena kemm mill-events u kemm mill-ġurnata tal-Istrina nirringrazzjaw il-kulħadd li l-ammonti żdiedu u l-ammonti żdiedu sostanzjalment. Ġifieri qed nuru titjib fl-inkam tal-Fundazzjoni nonostante li qegħdin fuq 9 xhur minn fuq sena. Fil-fatt fil-laqgħa ġenerali kien spjegat li dan ir-rapport finanzjarju sal-aħħar tas-sena li għaddiet kien fuq 9 xhur għax ikopri l-perjodu ta' Marzu sa Diċembru, perjodu li matulu l-organizzazzjoni kienet diġà saret fondazzjoni. Ir-rapport li huwa ċertifikat mid-ditta tal-awdituri KPMG juri li kien hemm surplus ta' 1,800,000 euro, però minn dawn wieħed irid inaqqas 900,000 euro li issa huma allokati għal fond tal-laqdiet volontarji u 750,000 euro li huma l-ispejjeż għal 3 xhur li ma daħlux f'dan ir-rapport. Bekk is-surplus finali huwa ta' ftit anqas minn 200,000 euro. Mir-rapport jirriżulta li kien hemm żieda ta' aktar minn 50,000 euro fl-ispejjeż amministrattivi. Żieda li kienet attribwita għal żieda ta' aktar impjegati fosthom social workers biex jgħinu f'każijiet partikolari. Fid-diskors tagħha l-President ta' Malta Marie-Louise Coleiro Preca sostniet li issa li l-MCCF saret fondazzjoni inħass aktar il-bżonn li l-poplu għandu jkun jaf kif dawn il-flus qed jintefqu, xi ħaġa li kkummenta dwarha John Huber ukoll. Il-President qed tħoss li din hija xi ħaġa tal-poplu, allura morna ħaġa fuq il-mudell ta' ħafna entitajiet li jkollhom is-sena kalendarja is-sena fiskali. It-tieni ħaġa hija li qabel storikament kienet tkun f'April mal-bidla tal-President. Issa saret propju biex tkun tal-fundazzjoni biex tkun il-fundazzjoni per se u mhux xi ħaġa iktar li taqa' taħt jew abbinata mal-President per se. Il-President ħabbret li se jkunu qed jiftħu aktar outreach offices biex l-MCCF tkun dejjem aktar eqreb tal-komunità. Fil-waqt li ntqal li hemm numru ġdid għal min jixtieq iressaq suġġerimenti biex jitjieb l-operat tal-Fondazzjoni. In-numru huwa 7901 0900.